Littra l-Ebrej kapitlu 10 vers 26 sa 31. Għax hekk inkomplu nidimbu apposta wara li nirċievu t-tarif tal-verità ma jifdalx iżjed sakrifiċċju għad-nubiet, imma ċerta aspettattiva terribbli ta' ġudizzju u furja ta' nar li għad jikkonsma lill-antagonisti jew jeqret lill-edewwa talla. Kwalunkwe wieħed li jkun warrab il-liġi ta' Mosè jmut mingħajr modrija fuq il-testimonjanza ta' żewġ jew tliet xhieda. Kemm jidrilkom ikun magħdut li jistoqlu penalità għar minn ikun ikkalpesta lil binalla u tratta d-dem tal-patt bħala impur li bih kien imqaddes u insulta lill-Ispirtu tal-Grazzja. Għax nafu l-dak li qal għalija l-vendetta, jien għad nikkompensa. U jerġa' is-sit għad jiġġudika lil-niesu. Hija ħaġa waħaxija taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Amen. Il-messaġġ tiegħi għalija għalikom dalgħodu huwa fuq il-waħx tal-apostasija. Mhuwiex suġġett faċli illi titkellem dwaru. Ħafna predikaturi llum jippreferu jaqbżu dawn it-tip ta' suġġetti. U mhux taf xejn huma allura popolari, però Alla tagħna l-Iskrittura kollha bis-sabiħ u b'ċerta wkoll passaġġi li huma jibsa. Bħal huwa dan li rajna dalgħodu. Possibilment l-aktar pass, l-aktar silta li ddaħlek f'qoxortok mill-Bibja kollha. Mhux qed ngħidu ħafna kummentaturi jaqblu li dal-qrajna hawnhekk huwa jekk ma anqalniex, jekk ma iċċaqlaqniex allura hemm xi ħaġa terribilment ħażina. Il-waħx xi ħaġa tal-waħx hija xi ħaġa terribilment kera. Xi ħaġa li hija tbeżżak immensament. Però x'inhi l-apostasija? X'inhi l-apostasija? L-apostasija hija meta inti intenzjonalment apposta tagħlaq għajnejk għad-dawl. Ħanajdu hemm wieħed imwieled agħma u anke b'miraklu ġie jara u wara xi żmien jaqbad zokk u jagħmi lilu nnifsu. Kien jara, però vilment u apposta reġa' lura għal għada antika tiegħu. L-apostasija hija meta inti tkun kilt biex ngħidu hekk mill-manna tas-sema u skużaw l-espressjoni tirremettija bħala xi ħaġa li ma toħodx għalik. L-apostasija hija meta inti tħaddan il-verità, taċċetta bħala il-verità talla, forsi anke issaħnek ukoll emozzjonalment u imbagħad aktar tard tarmija. L-apostasija hija bħal dak il-qasqus żgħir illi wieħed bidwi għażel mill-merħla tiegħu tal-ħnieżer u ħasslu u ippetnaħ u għamillu ċoff aħmar u qal dan ħarrabbih bħala il-pet tiegħi fid-dar. U kien ħallih fis-salott, però darba il-qasqus sab il-bib tal-bitħa miftuħ u ħarablu mallura fil-mandra u hemmhekk reġa' beda jitmiegħek fit-tajn. Dik hija l-apostasija. Fejn minn għada kera Alla ġabek f'kuntatt mal-verità tiegħu, forsi wkoll intellettwalment il-qajt l-Evanġelju xi ftit jew wisq bidlek, però mbagħad erġajt lura għal tmejjik fit-tajn. Din hija realtà xokkanti u ma jkunx li għalina li nagħlqu għajnejna għal din ir-realtà il għaliex narawha madwarna. U nistgħu il-koll kemm aħna niftakru f'nies li darba kienu assoċjati magħna, identifikati magħna, mhux bil-fors f'din il-kongregazzjoni, ma forsi f'xi knisja evanġelika oħra, però llum m'għadhomx magħna.
Jiena niftakar f'wieħed kopja kontini nafhom mill-antik kienu fi knisja Pentekostali dal-aħħar iltqajt mal-mara u għalt li għattila x'minnkom, għattila kemm ma narakom, għalt li jiena għadni miexja fil-triq tal-Vangelo, però żewġi mhux biss telaq imma ħsibu issa biex isiru sinjur u fissa u separa minni. U magħha u smajtu b'widnejja dan jgħid praise the Lord u hallelujah. Realtà li tiġri. Realtà li rridu nittrattaw magħha f'kapitlu 6 tal-Ittra l-Ebrej diġà tkellimna fuq tas-suġġett, l-awtur jerġa' jgħidilna, jerġa' iġibna wiċċ imwiċċ mal-waħx tal-apostasija. Storikament kien hemm imperatur minn għalija fis-seklu 4 li laqmuh Ġuljanu l-Apostata. Għaliex dana f'nofs ir-renju tiegħu reġa' ħada kontra l-Kristjaneżmu u prova jerġa' daħħal il-paganiżmu fl-Imperu Ruman. Ma tantx irnexxielu, però baqa' b'din it-tikketta Ġuljanu l-Apostata. U intom infuskom forsi issemmuli eżempju wisq aktar magħruf minn Ġuljanu l-Apostata, xi ħadd illi kien jaf il-verità, priedka l-verità, assoċja ruħu ma' Ġesu Kristu nnifsu u kien appostata. Ġuda l-Iskarjota. Li naħseb jiena huwa l-eżempju prim biex bih meta nħarsu meta nkonsidraw lilu naraw x'inhuwa u kif inhuwa ta' bilħaq appostata. Ġesu lill-dixxipli qalhom mhux jiena għażiltkom it-tnax u wieħed minnkom huwa xitan, kien qed jgħid għal Ġuda l-Iskarjota bin xmum illi ma sħabu ippriedka l-Vanġelu għamel mirakli, però kien appostata. Ġesu kien jaf il-qalb tiegħu, però mhux waħdu. Anke fi żmienu ħafna dixxipli saru appostati. Fl-istess kuntest fejn Ġesu qiegħed jippreżenta lil nnifsu bħala l-ħobs ħaj niżel mis-sema biex aħna niklu minnu u ngħixu għal dejjem, meta Ġesu qed jgħallim in-nies allura li kemm ninsabu spiritwalment dipendenti fuqu għal salvazzjoni tagħna. Ħafna mid-dixxipli tiegħu kif semgħu dan id-diskors qalu dan huwa kliem jibes. Min kapaċi jisimgħu. U x'in Ġesu ara fih innifsu li d-dixxipli tiegħu kienu jgergru fuq dan, għalilhom da qed ifixkilkom min jaf kieku taraw il-bniedem tiela fejn kien qabel. U għall-ispirtu li għat il-ħajja, il-ġisem ma jiswa għal xejn. Ġesu hawnhekk qiegħed jafżhom dwar il-periklu li huma ġwanni jgħidlu ma' dixxipli tiegħu issa skandalizzaw ruhom b'ċertu tagħlim tiegħu ma felħux għalih u dawna telquh. Minn dak il-waqt ħafna mid-dixxipli tiegħu telqu lura. Hawn hija l-apostasija. F'għadek nies dixxipli, imsejħin dixxipli, li għamlu xi żmien jimxu wara Ġesu, jieħdu pjaċir bit-tagħlim tiegħu, minn dak il-waqt però tfixklu fil-ġebla ta' tfixkil. Telqu lura u ma mxewx iżżed miegħu. Hija realtà illi aħna ma nistgħux nkunu vera arroganti u ignoranti jekk naħsbu li dil ħaġa ma tistax tiġri lilna. Dawn telqu lura. Ġesu qal lit-12 tridux tmorru intom ukoll. Ġesu ma kienx lest li ibaxxi l-istandard tiegħu biex jogħġob in-nies. Ma Pietru qallu mulej ant min immorru. Araw il-Kristjan ta' bilħaq ma għandu ebda tama la fih innifsu, la f'ħadd ieħor, lanqas xejn iżgħar. Ħlief f'Ġesu Kristu.
Bulajant min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajta dejjem. U aħna nemmnu żguri, iva. Hemm differenza bejn Kristjan ġenwin u Kristjan ta' pasi. Kristjan ta' pasi xi darba oħra se jikkommetti dan il-dnub faħxi tal-apostasija. L-apostasija, infatti, l-istorja tal-Knisja tul 2000 sena hija storja ta' apostasija lampanti. Mhux darba kultant naraw xi wieħed. Pawlu nnifsu meta kellem il-Presbiteri ta' Efesu għalilhom li minn fostkom stess bil-mexxejja tal-Knisja għad qumu għallima f'Ħolozz il-pub ħorox li ma jaħfruwiex lill-merla. Qed jgħid nies li għallimhom hu stess, ħarriġhom hu stess fil-modja tal-Evanġelju, qed jgħidulhom minn fostkom stess se jkun hemm nies appostati. Dan huwa din hija realtà li għandha qajmilna ġisimna xewq. Li għandna nilbtu u ta' bilħaq nikkonsidraw lil nfusna il għaliex l-iskrittura tafżana b'mod mill-aktar ċar. Kemm l-apostasija li bdiet minn żmien l-apostli infushom, l-apostli kellhom jiktbu ittri li qegħdin fit-Testament il-Ġdid biex jikkombattu l-apostasija. Litra l-Galatin, litra l-Kolossin, l-ewwel litra ta' Ġwanni. Kienu qed jikbu biex jikkumbattu tali falsi li qed jinfiltra fil-Knejjes. Pawlu f'littra lil Timotju kapitlu 4 jgħid li l-Ispiritu Santu jgħid fi kliem ċar li fl-aħħar żminijiet u ċoe mill-ewwel miġġa ta' Kristu sat-tieni miġġa tiegħu, allura il-perjodu li ninsabu fih aħna bħalissa, fl-aħħar żminijiet xi wħud jitilqu mill-fidi. U l-kelma hija jappostatizzaw mill-fidi, jikkommettu apostasija mill-fidi. Billi jagħtu widen għal spirta qarrieqa u tagħlim tax-xjaten li jgħidu ħaġa b'oħra b'ipokrizija, li għandhom il-kuxjenza tagħhom immarkata b'ħadida mikwija, li ma jridux li jsir żwieġ u jordnaw li ma jittikil xikel li Alla ħalqu biex ikun meħud b'ratt il-ħajr. Dak iż-żmien Pawlu qed jitkellem dwar dak li aktar tard tlaqqam bħala gnostiċiżmu. Però dan l-affarijiet ukoll ġew inkorporati fil-Kattoliċiżmu Ruman. U llum ħarsel il-Kristjaneżmu mondjali. U jekk ma tarax apostasija grassa fih, grassa, ta' nies li jafu l-verità u jibqgħu jiġħduha mhux jifhmuha, jifhmu eżattament x'qed tgħid il-Bibbja. Imma jagħmlu fattihom. L-apostasija hija realtà matul iż-żminijiet. Kif jingħaraf wieħed apostat? Wieħed apostat kif narfuh? Dan apostat ikun jifhem, jaf u jirrikonoxxi l-verità tal-Evanġelju. L-Evanġelju jkun samaw, ikun anke laqgħu intellettwalment, tajjeb, però aktar tard jarmih. Aktar tard jiġħad dak li jkun irċieva. Jagħmlux bil-mod il-mod, jibdix jiddubita, tajjeb ċertu affarijiet l-ewwel ħaġa mbagħad oħra, però jagħmilha konxjament u jagħmilha vilment against his better knowledge, ngħidu. Vers 26 jgħidilna x'jekk inkomplu ndimbu apposta, smajtu dik? Mhux għax tkun forsi m'intix mgħallem jew forsi għadek daqsxejn immatur, imma jekk nidimbu apposta, ċoe b'mod deliberattiv, b'mod intenzjonat, biħsieb, bipjan, taf x'inti tagħmel. Jekk nidimbu apposta wara li nirċievu t-tarif tal-verità, ma jifdalx iżjed sakrifiċċju għad-nubiet. Il-bniedem laqa l-verità, però mbagħad jarmija. Fuq hekk qegħdin nitkellmu. Issa, Kristjan ġenwin jista' jitfixkel, jista' jiltaqa' ma' xi għalliema f'Ħolozz jibdew jgħidulu li fenna fiha l-infern,
eventualment jispiċċa jew fenna fjena Alla tisalva lil kulħadd u jirċievi ċertu tagħlim illi huwa kontradittorju għal Bibbja. U jitfixkel. Tajjeb? U hemmhekk naraw ċerta rigress allura flok mo qiegħed javvanza fil-verità, qiegħed imur lura. Tajjeb? Kristjan ġenwi jista' jagħmel rigress spiritwali, però din hija differenti minn apostasija. Apostasija hija li dana telaq abandon ship ma jitxaf b'xejn aktar. Mhux dejjem narfu l-differenza bejn it-tnejn, mhux vera. Jumejn ilu meta kellna il-laqgħa tat-talb, tlabna għal diversi nies illi xi darba oħra kienu magħna hawnhekk, jew li nafu anke minn knies oħra. Ma nafux, ma nistgħux naqraw il-qalb dak li jkun mhux vera. Però xorta waħda huma suġġetti għat-talb tagħna. Distinzjoni bejn l-apostasija u l-infedeltà tidher ċara fit-tieni Ittra' Timotju, kapitlu 2, vers 12. Fejn Pawlu jgħidilna, jekk aħna niċħduh l-Alla u jiċħadna wkoll. Dik hija apostasija. Meta tiġħdu ġifieri, tiġħdu apposta. Tiġħdu b'deċiżjoni tar-rida tiegħek, taf x'inti tagħmel. Jekk niċħduh, Alla wkoll jiċħadna jgħidilna. Dik hija l-waħx tal-apostasija. Però jkompli jgħid, jekk aħna infidili u jibqa' fidil għax ma jistax jiċċat lilu nnifsu. Alla fil-ħnina kbira tiegħu jissapporti u jżomm il dawk li huma tiegħu. Avolja niżvijaw, avolja noħorġu l-barra mit-triq, avolja nitfixklu, naqgħu. Għandna l-eżempju ta' Pietru, Ġesu mar feċċu irrestawrah. Pietru kien infidil, imma Ġesu baqa' fidil miegħu. U għallhom qabel, għallu jitlab talik. Għallax Satana se jġarbek, ħajarblek bħal qamħ. Ma jitlab talik biex il-fidi tiegħek ma tonqosx. U meta tkun irrestawrat imbagħad saħħaħ iludek. Alla jaf id-differenza bejn dawk li ċaħduh. Dawk li ċaħduh Alla jiċħadhom. Dawk li huma fidili minħabba d-djufija tagħna, minħabba il-fidi immatura tagħna, Alla jibqa' fidil magħna. Hemm differenza bejn apostasija u forsi Kristjan li qed jitfixkel. L-apostat eventwalment jitlaq mill-miġema ta' Ulit Alla. Alla jisa bħala xi ħaġa importanti li aħna niltaqgħu regolarment flimkien biex nissaħħu, biex nqawlu lil xulxin, biex nimbnew fil-fidi tagħna, biex niċċitaw il xulxin għall-imħabba u l-emil it-tajjeb ta' kollu minnu. L-apostat illi jagħmel żmien identifikat ma' knisja u jitħallat magħha u qabli jkun milquh bħala membru f'dik l-istess knisja, eventwalment 99% ħad tiġi xi ħaġa illi imbagħad jew deċiżjoni biex jitlaq kollox. Mhux biss ma jibqax jattendi l-knisja, ma għar minn hekk jiġħad l-istess evanġelju u jiġħad l-Alla il-ħalu. Ġwanni jgħid fl-ittra tiegħu, infatti dawn nies sejħulhom antikristijiet. Aħna nemmlu jagħti kun hemm antikrist wieħed fl-aħħar tal-jiem mhux vera. Ftit qabel ma jirritorna Ġesu Kristu se jidher l-antikrist, dak huwa ċar fil-Bibbja. Minu kif ħajkun ma tantx nafu. Ma jkun hemm dan l-opponent qawwi, possibilment b'ħakma mondjali jew kważi mondjali. Fl-aħħar tal-jiem Bibbja sejru l-antikrist. Ma anke issa jgħid Ġwanni hemm ħafna antikristijiet. Minn dan narfu li waslet l-aħħar sija. Dawn ħarġu minn fostna. Darba kienu fost il-ġemaat apostoliċi ma baqgħux, ħarġu minn fostna. Imma ma kienux minn tagħna, Ġwanni jgħid ma kienux Kristjani. Kienu magħrufin bħala Kristjani. Ħadd ieħor kienu isejħilhom Kristja però ma kienux minn tagħna, għax li kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna. Ma dawn ħarġu biex ikun magħruf illi mhux kollha huma tagħna. Ġifieri dawk illi ma jibqgħux fil-miġema ikunu probabbilment qegħdin juru nfushom li huma appostati. Għal darb'oħra ngħid l-apostasija dal-waħx
tal-apostasija? X'jikkawża illi bniedem kif jasal wara li jkun sema il-ġmiel u l-eċċellenza tal-Evanġelju? Wara li jkun sema il-claims esklusivi ta' Ġesu Kristu. U wara li jkun sema li Ġesu huwa l-uniku isem moti taħt is-sema li bih nistgħu nkunu salvati. Imma mbagħad aktar tard jirrofta, jirriġetta da kollu. Għaliex? Xi waslu biex jikkommetti apostasija bħalli kieku l-Vanġelu hija xi ħaġa rħisa li tista' tarmija mingħajr ebda konsekwenza ta' xejn. L-ewwel nett, il-persekuzzjoni. Il-persekuzzjoni. Alla juża l-persekuzzjoni bħala qarbiel. Persekuzzjoni servi bħala qarbiel. Dak li huwa tajjeb jgħaddi, dak li huwa ħażin jibqa' fl-qarbiel. Il-folot jinkixfu għax ma jkunux kapaċi jissapportu wkoll dbatija minħabba illi mhux veru jippossedu dak li jgħidu li jippossedu. Ġesu jsemmi din il-realtà fil-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 24, vers 9, fejn jgħid imbagħad jagħtukom biex tinħaqru u joqtlukom u tinbadu minħabba f'ismi minn kull ġens. N-nies joboduna għax aħna ta' Kristu. U mbagħad ħafna jitfixklu u jittradixxu xulxin u jobodu lil xulxin. Minħabba l-persekuzzjoni, xin inti ta' tkun għaddej min-nar tal-prova, jekk m'inti ġenwin, x'ħajġrilek? Ħatparpar. Dawk li ma ġenwini jgħaddu mill-prova, Alla jippreservhom dik il-prova, mhux vera. Ma wkoll hemm ir-realtà ta' għalliema foloz. Għalliema foloz li llum huma bħal nemel fuq wiċċ l-art, bħal nemel. U l-kongregazzjoni tagħhom huma bl-eluf kbar, eluf kbar, ibda minn Joel Osteen, illi għandu l-ikbar kongregazzjoni, l-ikbar knisja fl-Amerika, u bħalu ħafna mad-dinja kollha. Illi meta intervistaw għalina ma nsemmi ħadd ma ngħidlu li inti mitneb għax inkun qiegħed inniktu. Meta jiena rrid inferraħ in-nies dak huwa l-ministeru tiegħu. Coach, life coach se lejn nifsu. U magħruf bħala pastor ukoll. Dawn li ma folots jagħmlu ħafna ħsara. Però dawk illi mhumiex ġenwinament ta' Kristu, dawn li ma folots jiġġemgħu jieħdu pjaċir bihom. Irriduhom. Għaliex għax il-Vanġelu ta' Kristu jumiljana. Il-bieraħ rajt post fuq il-Facebook Catholic and proud. Ma fimtiex jiena Catholic and proud. Għax jekk xejn evangelical u nixtieq nżida and humble. Għax għalhekk ridna. Il-Vanġelu jumiljana. Il-Vanġelu meta ħarsu Ġesu Kristu mislub. U mislub il għaliex jien ma stajtx insalva nnifsi, dik l-istorja tumiljani lili. Tumiljani. Alla qed jurini illi kienet impossibbli għalija u kellu jsalvani permezz ta' ibnu. Il-Vanġelu jumiljana u wkoll jimmotivana biex naqdu lil mulej. Mentri dottrina karnali bħal ta' Joel Osteen u ħafna oħrajn, dik id-dottrina karnali hija aktar sopportabbli, anzi, dik it-tip ta' dottrina li rridu. Xi ħaġa l-Apostlu Pawlu bl-erf mod lilu ma naqax li jafżana dwarha fit-tieni tra Timotju kapitlu 4, vers 1 fejn jgħidilna lil Timotju predikatur siebu jgħidlu nitolbok mela quddiem Alla u Sidna Ġesu Kristu li għati jagħmel ġudizzju mill-ħajjin u l-mejtin bid-dera tiegħu u fis-saltna tiegħu xandar il-kelma. Xandar il-kelma. Il-programm tagħna f'dil knisja hija li nxandru il-kelma. Nistampa jgħidulna irrelevanti, aħna xorta waħda nxandru l-kelma. Jgħidulna li hija skaduta, xorta waħda nxandru l-kelma.
jgħidulna li ma toċċa l-ġurnata tal-lum xorta waqt xandru l-kelma. Dak huwa l-mandat tagħna, xandar il-kelma. Isħaf waqtu u barra mi waqtu. Ġi anke meta maħniex naraw suċċess, anke meta maħniex naraw il-kongregazzjoni tikber b'konvertiti ġodda. Xandar il-kelma, xorta waħda. Xandar il-kelma. Widdeb, ċanfar, wissi, bis-sabar kollu bit-talim għax ħadd jiġi żmien u Pawlu dan ma qalux minn żniedu mhux u vvintat il-ħaġa. Għad jiġi żmien u kemm għandu raġun. Meta ma jkunux jaħmlu t-talim it-tajjeb. Imma skont ix-xewqat ħżiena tagħhom u b'widnejhom jikluhom jiġimu għalihom għalliema li u jdawru widnejhom mill-verità u jduru għal ħrejjef. Iduru għal ħrejjef. U għajdu li il-talim tal-purgatorju x'inhu jekk mhux ħrafa. U t-talim ta' Marijam tal-lassama bir-Ruħ il-ġisem x'inhu jekk mhux ħrafa. U t-talim li Ġesu qed jiġi sagrifikat fuq l-artal ripetutament x'inhu jekk mhux ħrafa. U t-talim il-ħafna invenzjonijiet oħra illi jgħaddu bħala kristjaneżmu illi m'hemmx liċken difiża għalihom mill-Iskrittura mqazza. X'inhu jekk mhux ħrafa. U dak li nisimgħu llum fis-soċjetà materjalistika li Alla ma jeżistix, illi Alla ħajsalva l-kulħadd jekk jeżisti. X'inhu jekk mhux ħrafa? Għalhekk importanti illi nibqgħu nxandru l-kelma. Kif tiġri l-apostasija? L-apostasija tiġri wkoll minħabba t-tiġrib ta' id-dinja. Qegħdin ngħixu f'dinja illi hija miżawda bit-tiġrib. U jekk ma nżommux għajnejna miftuħa, jekk ma nżommux li nafusna viġilanti, nassu fuq nafusna, dipendenti fuq il-mulej, dak it-tiġrib ċertament jelibna. Luqa 8 vers 13 Ġesu jgħid qed jispjega l-parabola tiegħu nnifsu ta' żgriera differenti. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li jisimgħu jilqgħu il-kelma bil-ferħ, jagħmlu professjoni tal-fidi dawn ġifieri. Ma dawn m'għandhomx eruq. U jemmnu għal xi żmien. U f'waqt ta' tiġrib imbagħad jaqgħu. Każ ta' apostasija. Nies illi laqgħu il-kelma emnu għal xi żmien imma mbagħad jaqgħu. Mhux biss tiġrib ukoll is-seduzzjonijiet mondjali. Id-dinja toffrilna ħafna vera? Ħafna. Tista' ssir sinjur, tista' tibni l-imperu ċkejken tiegħek, l-opportunitajiet huma miftuħa għal kulħadd. U l-ekonomija, l-alla fals tad-dinja moderna x'vera. Il-seduzzjonijiet huma enormi, Ġesu wkoll jirreferi għalihom. Dawk li waqgħu qalb ix-xewk huma dawk li meta semgħu telqu u inħanqu bħal meta tinħanaq bħabel. Ma skuż tagħtu nifs, inħanqu mill-ħsibijiet u mill-rikkezzi u mill-pjaċiri ta' id-dinja u ma jwaslux frott sas-sajran. Għal darb'oħra xenarju traġiku x'vera ta' nies illi se jkun bdew, però għalfejn ma jkomplux, għalfejn isiru apostati minħabba tiġrib u seduzzjonijiet tad-dinja. Ma wkoll minħabba traskuraġni. Wieħed jista' jkun traskurat. U dik it-traskuraġni tasal biex twaslu fisqaq. Litra l-Ebrej kapitlu 2 vers 3 jgħidilna kif se neħilsu jekk nittraskuraw salvazzjoni kbira bħal din. Salvazzjoni hija tant imprezzabbli, ma tistax titraskura. Pawlu jgħidilna illi issalvaw jekk iżommu sħiħ l-Evanġelju li intom smajtu minn għandi. Iżommu sħiħ. U Ġesu ipoġġi ħajdu hekk l-stakes ċari qudiemna. ċarissimi. Jew din jew l-oħra. Min mhux miegħi u kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi iferrex. Għasek ċari. M'hemm ebda lok għal neutralità. Ġesu qed jgħid mhuwiex il-każ li inti
jogħġbok it-tagħlim tiegħi jew xi aspetti tat-tagħlim tiegħi jew tammirani jew intijaj totalment jew xejn. Traskuraġni tista' tkun ir-rovina tagħna. Nuqqas allura ta' devozzjoni sinċira lejn Kristu. Nuqqas ta' devozzjoni sinċira. Ġesu jgħidilna ma tistax taqdu l-Alla u l-mammona, il-materjaliżmu, ir-rikkezzi, tittażel il-min tittaqdi. Ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien, Mattew 6. Ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew jobgħod il-wieħed u jħobb il-ieħor, jew iżomma wieħed u jżeblaħ il-ieħor. Ixebbaħ il-każ ma' għajn, jekk l-għajn hija singla, tara ċar, hija devota fuq ħaġa waħda, dik l-għajn se tagħti dawl il-ġisem kollu. Però jekk l-għajn hija marradija, kajnik ħażina ġismek kollu mimli bid-dlam, jekk mela daw li hemm fik huwa dlam, kemm hu kbir dak id-dlam. Nuqqas ta' devozzjoni. Nuqqas ta' rabta minn ġurnata għall-oħra fil-mixja tagħna ma' Sidna Ġesu Kristu. Ma wkoll irid nsemmi għalfejn l-apostasija jista' jkun ukoll in-nuqqas ta' xirka fih dan knisja fejn l-Evanġelju huwa mxandar fedelment, fejn il-Bibja hija malma mingħajr skużi u mingħajr apoloġiji kif inhi. Jekk wieħed jaħseb li huwa tant sod u tant stabbli li jista' jgħaddi mingħajr il-Knisja li Alla ħatar għal manteniment spiritwali tagħna, dak il-bniedem ċertament se jitfarrak. Ċertament ma jitfarrak. Jekk jista' jgħaddi kapaċi jgħaddi mingħajr il-kelma, mingħajr is-sagramenti, mingħajr mezzi tal-grazzja, dana eventwalment se jkun espost, se jkun mikxuf għal dak li hu ta' bilħaq. U ċoħe, illi mhuwiex vera illi jinsab fis-salta tagħna. Xi riżulta allura mill-apostasija? Ma rridx indum. L-apostasija, min jagħmel apostasija, min ara fil-verità, ikkommetta ruħu għalija, imma mbagħad għal xi raġuni oħra, semmejna diversi. Ma jibqax f'dik il-verità għalih ma jibqa' ebda mezz ta' maħfra. Ebda mezz ta' maħfra. Għalhekk hija l-waħx tal-apostasija. Għax jekk inti tlaqt lil Ġesu Kristu li huwa l-għajn, il-fonti, il-kawża tas-salvazzjoni tal-bnedmin, jekk inti tlaqt l-Evanġelju, x'fadal? X'fadal fid-dinja? Għax jekk inkomplu ndimbu apposta wara li nirċievu t-tarif tal-verità, ma jifdalx iżjed sakrifiċċju għad-nubiet. Ma jifdalx iżjed sakrifiċċju għad-nubiet. Ma Mettu m'għamlux, Konfuċju m'għamlux is-sakrifiċċju għad-nubiet. Ebda fundatur ta' ebda reliġjon oħra m'għamel sakrifiċċju wieħed għal maħfra tad-nubiet. Ħlief dak li Ġwanni l-Battista ipponta lejhu għal dan u għal ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. U jekk tiġħad il-Kristu qed tikkundanna lek innifsek għall-infern. Għax ma jibqax aktar sakrifiċċji għad-nubiet. Kif jgħid f'Iżajja Alla nnifsu jgħid ħliefi m'hemmx Salvatur. U allu jekk aħna warbu minn Alla l-ħaj ma jibqa' ċertament ebda tama għalina mhux biss hekk imma qar minn hekk. Ikun fadal biss ġudizzju akbar. Wisq akbar minn dawk in-nies illi għexu omorhom kollu mingħajr qatt ma semgħu bil-Vanġelu, mingħajr qatt ma semgħu bi Kristu. Dawk ikunu kastigati għax ikunu dimbu kontra l-kuxjenza tagħhom stess. Imma x'kastig għar, wisq għar ta' dawk in-nies illi ikunu mitla tal-fidi Kristjana, saħansitra jkunu wkoll ipprofessawha għal xi żmien ma mbagħad jidhru kollox. L-awtorità jgħidilna li jkun fadal biss ċerta aspettattiva terribbli u furja ta' nar li għad jikkonsma
lill-antagonisti. Iva Alla għandu l-edewwa tiegħu għax l-edewwa tiegħu huma midinbin kontra tiegħu. Għar minn hekk jerġa'. Mi jikkommetti apostasija ma jista' jistenna xejn li f'kastig ċert. Kastig ċert. L-awtur jagħtina l-eżempju, jagħtina l-argument li isma' fit-Testament il-Qadim taħt il-liġi ta' Mosè. Kull diżubbidjenza kienet tirċievi l-kastig tagħha. Darba sabu raġel jiġbor il-ħatab nhar ta' Sibt, irrapportaw il-Mosè, Mosè talab parir minn għand Alla u Alla qotluh. Għax żebblaħ l-ismi fil-med. Isimgħuha, kwalunkwe wieħed li jkun warrab il-liġi ta' Mosè imut mingħajr modrija fuq it-testimonjanza ta' żewġ jew tliet xhieda. Kemm jidrilkom ikun magħdud li jistħoqlu penalità jew kastig għar minn ikun ikkalpesta lil binalla. U tratta d-dem tal-patt bħala impur li bih kien imqaddes u insulta lill-Ispirtu tal-Grazzja. Min jikkommetti apostasija qiegħed jaffeċ taħt saqajh lill-liben Alla. U qed jgħidlu s-sakrifiċċju u l-missjoni li inti wettaqt fuq l-art għalija ma tiswa xejn u ma rridix. Imma mhux hekk biss, jkun qed jinsulta lill-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-Grazzja, l-Ispirtu li jkun ikkonvinċina, li jkun innamra u sansitra wassal il-qalb tal-bniedem biex tirrikorri għan Ġesu Kristu. Ikun insulta lill-istess Spiritu tal-Grazzja. Alla ma jħallix id-dnub mhux ikkastigat. U l-ar dnub possibilment huwa meta inti tidneb kontra d-dawl, meta inti tagħmel jekk innifsek u tajt ma rridx nara. Mattew 8 vers 11 l-istorja ta' ċenturjon kellu l-qaddej tiegħu paralitiku u bat li għal Ġesu u dana emmen il-Ġesu. U Ġesu staġeb. U għal dawk li kienu ġejjin warajh, tassew ngħidilkom ma sibtx fidi hekk kbira, le lanqas f'Iżrael. U ngħidilkom li ħafna qatt jiġu mill-vant u mill-punent u joqogħdu mal-mejda ma' Abraham u Iżak u Ġakob fis-saltna smawiet. Imma ulied is-saltna jinxteħtu fid-dlamijiet ta' barra. Hemm ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin. Min huma dawn ulied is-saltna? Biex tifhem qed tagħmel hekk. Ulied is-saltna dawk illi min għalihom qegħdin ġewwa, min għalihom jinsabu fil-favur ta' Alla, bħalma kienu l-Lut. Iħin kollu jiftaħru, aħna ulied Abraham. Aħna ulied Abraham, Alla hu missierna. Mhux Ġesu qallhom missierkom huwa x-xitan. Għax kieku tħobbu l-Alla tħobbu lili għax Alla batni. Dawk ma ulied is-saltna jinxteħtu barra. Dawk li jidrilhom li jaraw. Allura, l-apostat ma jinsabx f'qagħda pjaċevoli. Qed ngħid hekk biex anke nieħdu l-okkażjoni biex anke nittestjaw lil nfusna naraw aħna nfusna. Fiex ninsabu? Qalbek x'qed tgħidlek bħalissa? Forsi għatem id-dubju int verament ix-xibru ta' Ġesu Kristu. Hemm evidenza konkreta li turi li inti verament ta' Kristu? Bil-mħabba tiegħek lejn il-proxmu? Bit-talb, bix-xirka? Ċertament Alla huwa paċenzjuż u twajjeb. U din il-verità tennina ta' bilħaq. Alla huwa paċenzjuż. Però mhux akkost tal-ġustizzja tiegħu. Pietru jgħidilna fl-ittra tiegħu illi ma jdumx il-mulej ma jagħmel lis-seħħ il-weda tiegħu bħalma jaħsbu xi wħud li qatt idum, imma hu qed jistabar għal żmien twil magħna. Alla huwa paċenzjuż magħna. U ma jridx li xi wħud jintilfu, imma li l-koll jaslu għall-indiema. Alla jrid illi uliedu kollha u jafhom bisimhom jaslu għall-indiema. U allura huwa paċenzjuż magħna.
Però bħalma Alla jippremja lit-tajbin jikkastiga wkoll il-ħsiena. U hemm differenza bejn dal-grupp u l-grupp ieħor. Il-ħsiena speċjalment dak li huma intenzjonalment ħsiena. Illi warbu l-kura tas-sema, warbu r-rimedju ta' Alla għas-salvazzjoni tagħhom. Għax nafu dak li qal għalija l-vendetta, jien għad nikkompensa. U din hija kwotazzjoni mill-ktieb tad-Deuteronomju, ktieb antik tal-Bibbja miktub minn Mosè. L-awtur jikkwota minn dal-ktieb għalija l-vendetta, jien għad nikkompensa. Alla qala fi żmien Mosè, l-awtur qed jikkwota għal qarrejja tiegħu u nistgħu nibqgħu ċerti li l-għadaba kienet tot fi żmien Mosè u kienet tot 2000 sen ilu tot talina llum. Għax Alla jibqa l-istess, Alla ma jinbidilx. Għalija l-vendetta jien għad nikkompensa u Alla kelmtu iżomma. Jekk jgħid li hu se jpattija l-ħsiena. Tħares madwarek u tara li l-ħsiena qegħdin jirfsu fuq ħadd ieħor. Jien għad nikkompensa. U jerġa' s-sita jiġġudika lin-niesu. Ara beżżakomx din jew għall-inqas tiġborkomx daqsxejn fikom nfuskom. Għax kieku ktibta jiena l-Bibbja ngħid is-sit qatt jiġġudika lill-pagani. Is-sit qatt jiġġudika lin-niesu. Il-dawk il-ġema illi jipprofessaw li huma niesu. Per Ġesu qal illi mal-qamħ hemm is-sikrana. U s-sikrana tgħaddi mal-qamħ, però fil-ġudizzju issir is-separazzjoni x'vera. Il-qamħ jinġaba fil-maħżen, is-sikrana jorbtuha qatet u jixħtuha fin-nar. Pietru jgħid l-istess ħaġa. Il-ġudizzju qatt jibda mid-dar tal-Alla. Mid-dar tal-Alla. Alla jaf anke minn fostna stess min huma ġenwini, min huma verament tiegħu u mwielda mill-Ispirtu tiegħu li huma devoti lil Ġesu Kristu dak li mhumiex. Hija ħaġa waħħaxija taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Ġwanni jgħid Alla huwa mħabba u jgħid għal darba darbtejn. Alla huwa mħabba. Vera? Daqshekk ieħor vera, daqshekk ieħor vera, xejn inqas. Hija ħaġa tal-waħx, hija ħaġa terribbli. Taqa' f'idejn Alla l-ħaj li mħallef ġust illi jagħtik skont ma ħaqek. Jekk inti warrabt l-ikel mibgħut mis-sema, jekk inti dawwar darek għad-dawl tas-sema, hija ħaġa waħħaxija taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Alla ta' mħabba infinita huwa wkoll Alla ta' retribuzzjoni. Alla li kastiga. U Alla ħaż mhux hekk. Jekk Alla ma jikkastigax il-ħażen, mhuwiex Alla tajjeb. Mhuwiex Alla tajjeb. Nippretendi mill-imħalfin fil-qrati tagħna li jikkastigaw il-ħażen. Jekk ma jikkastigawx il-ħażen, jekk jeħilsuha lil-ħażin u jħalluh jiġri fit-triq, flok ma jibgħatuh il-ħabs. Dak li mħallef huwa korrott. Għalhekk Alla huwa mħabba, għax huwa Alla ġust. Alla ġust. Allura kemm jaqbel li aħna nagħtu każ l-appell ta' Alla nnifsu. Pereżempju fil-ktieb ta' Iżajja fejn jgħidilna ejjew ħa nirraġunaw flimkien. Issa li għad għandek ċans flok ma tilab il-parti ta' Kristjan. Ara intix ta' bilħaq Kristjan. Ejjew nirraġunaw flimkien għalkemm bnubietkom huma bħall-iskarlat jibbjadu bħas-selġ, għalkemm huma ħomor bħall-kremżi bħas-suf isiru. Alla joffrilek il-maħfra issa li għadu l-jum. Jiġi l-lejl meta mbagħad ħadd ma jkun jista' jimxi.
issa li huwa l-jum tas-salvazzjoni, jekk tridu tisimgħu u tobdu tieklu l-aħjar prodotti tal-pajjiż. Wow! Jekk tridu tisimgħu u tobdu. X'inhi r-rieda tal-Alla? Ġesu staqsew in-nies x'ridna nagħmlu Alla? U Ġesu qal dan huwa l-emil tal-Alla li intom temnu f'dak li bagħtu. Li l-fiduċja tagħkom tkun totalment Ġesu Salvatur. Jekk tridu tisimgħu tobdu, tieklu l-aħjar prodotti tal-pajjiż, però s-sentenza ma taqafx hemmhekk. Issa jekk ma tridux u tixxewxu tittieklu mis-sejf għax fom il-mulej qalu dan. Tas kemm Alla huwa Salvatur u wkoll mħallef. U jekk tidher qudiemu mingħajr Ġesu Kristu m'hemm xejn ħlief aspettattiva u ħaxija ta' ġudizzju u kundanna għall-infern għall-eternità. Jalla da ma jkunx is-sem tagħna. Jalla ma jkunx is-sem tagħna. Aħna qed nisimgħu u qed nifhmu. Jaqblilna nieħdu azzjoni issa stess. Amen.